16,200. 16,700. Kienet din l-ikbar offerta biex tintrafa l-vara fil-purċissjoni tal-festa ta' Santa Marija fl-Imġar. 17,000 euro ħarġhom dak magħruf bħala l-grupp ta' Westin Vella, b'kwart minnhom se jmorru għall-karità. One News kellem ma' Luis Vella, wieħed mir-reffija tal-grupp rebbieħ. Sodisfatti ħafna u xek, din hija festa li qalbna ħafna u aħna ma toqgħodx tgħid kemm il-darba u din tot għax issaw qegħdin. Fost dawk li qed jagħmlu offerta llum uħud kellhom membri mill-familja li madwar 100 sen ilu taw donazzjoni biex il-vara tkun tista' tidħol fl-Imġar. Għalhekk hemm ukoll sens ta' nostalġija kif spjega Pawlu Camilleri. Din hija tradizzjoni li la ġejja is-sekk Alla jrid 3 snin oħra fit-22 nagħlqu il-100 sena ta' meta ġiet il-vara u eventwalment tħallset billi kienaw il-benefatturu fosthom anke bi pjaċir ngħid jiġifieri kien il-Bużlannu tiegħi li taw donazzjoni biex titħallas il-vara. Din l-offerta hija waħda mill-iktar donazzjonijiet b'saħħithom li l-parroċċja tal-Imġar tirċievi fis-sena. Il-kappellan tal-Imġar Dun George Kembri għalli b'dan it-tip ta' appoġġ in-nies tal-lokalità igawdu wkoll mix-xogħol pastorali li jsir. Għalina hija sfida biex aħna nkomplu naħdmu u x-xogħol tagħna jrid ikun accountable għal dak li nagħmlu. Fl-istess ħin aħna wkoll għandna obbligu lejn dawn in-nies li tawna dawn id-donazzjonijiet biex inkunu nistgħu insarfuh f'kidma li rridu nagħmlu matul is-sena biex bekk verament ngħixu l-festa matul is-sena. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.